ġiet fit-tmiem għall-konsultazzjoni pubblika li kienet għaddejja brabta mas-servizzi tal-kremazzjoni f'pajjiżna. Id-deputat Laburista Rożien Kutajjar li resqet abbozz ta' liġi privat dwar ir-regolarizzazzjoni u l-legalizzazzjoni ta' dawn is-servizzi semmiet uħud mix-xewqat li ġew imresqa mill-pubbliku. Ix-xewqa tan-nies li jkun hemm dan l-hekk imsejjaħ reġistru nazzjonali fejn fih in-nies jagħmlu x-xewqa tagħhom b'mod formali. Apparti x-xewqa li jkun hemm reġistru, kien hemm ukoll min kiteb dwar l-importanza li ġela darba issa jkollna l-kremazzjoni f'pajjiżna nużaw teknoloġiji avvanzati li jħarsu lill-ambjent. Teknoloġiji li ma jagħmlux emissjonijiet bħal huma pereżempju il-biocremation u allura dak ħankunu qegħdin neħduh in konsiderazzjoni wkoll. Oħrajn qarfu l-fatt li pajjiżna huwa żgħir fid-daqs u għalhekk l-art hija limitata għal iktar oqbra. Hawnhekk issuġġerew li l-prezz ikun ikkontrollat sabiex dan is-servizz ikun iktar aċċessibbli finanzjarjament. Id-deputat Kutajjar qalet ukoll li kien hemm suġġerimenti marbuta mal-aspett reliġjuż. Xtaq illi l-exis ta' xi ħadd li jiġi kremat jinżammu f'post ikkonsagrat u allura issuġġerixxew illi nibnu dawk li ngħidulhom columbariums fiċ-ċimiterju tagħna sabiex l-urna bl-exis tal-individwu jinżammu f'post ikkonsagrat flok jeħduh magħhom id-dar. Jidher ukoll li hemm interess b'saħħtu f'dan is-servizz hekk kif terz ta' dawk li ħadu sehem fis-tħarriġ huma favur. U jiena nemmen li ġela darba jkollna s-servizz tal-kremazzjoni aċċessibbli f'pajjiżna, ovvjament in-numri ħajkomplu jiżdiedu l-popolarità wkoll ta' din il-prattika tiżdied. Il-Parlament mistenni jiddiskuti din il-liġi l-ħamis li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.